Flaqa mal-President tal-Ukrajna Viktor Yanukovych, il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat iddeskriva dan il-ftehim bħala pass il qoddim fir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Fi Kiev, Joseph Muscat qal li Malta bħala membru fl-Unjoni Ewropea trid li jkollha l-aqwa relazzjoni possibbli mal-pajjiżi li mhumiex membri fl-Unjoni u pajjiżi li għandhom prospett li jsieħbu fl-Unjoni Ewropea. Joseph Muscat innota li Malta hija l-aħħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li ffirmat ftehim ta' tneħħija mit-taxxa doppja. Min-naħa tiegħu il-President Yanukovych qal li l-Ukrajna tqis il-Malta bħala pajjiż qrib tagħha u għalhekk qed isir sforz biex dawn iż-żewġ pajjiżi ikunu eqreb u jkun hemm kooperazzjoni ikbar f'diversi oqsma. Il-Prim Ministru Malti qal li pajjiżna ser jagħti l-appoġġ kollu tiegħu għal ftehim ta' assoċjazzjoni mal-Unjoni Ewropea illi l-Ukrajna mistennija tiffirma f'Novembru illi ġej. Dwar dan il-ftehim għad hemm kwistjonijiet pendenti dwar ir-riforma ġudizzjarja tal-pajjiż illi jaf ixekklu dan il-ftehim. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Ukren Mykola Azarov qal jitama li l-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi tkompli u li għandha tissaħħaħ bil-ftehim dwar il-ħelsien tal-ħlas doppju tat-taxxa. Innota wkoll li ż-żewġ pajjiżi jistgħu jaħdmu aktar flimkien f'oqsma bħat-turiżmu. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru Joseph Muscat waqt din iż-żjara qasira fl-Ukrajna kien hemm il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella u Segretarju Parlamentari għall-Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Edward Zammit Lewis.